Fil-leġislatura li għadha kif intemmet, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qabad lid-deputat Franco De Bono biex iħejji abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Abbozz ta' liġi li minkejja li tlesta qatt ma tressa għad-diskussjoni quddiem il-Parlament. De Bono kien qal li meta kienet jaħdem fuq dan l-abbozz kien sab reżistenza minflok għajnuna min-naħa tal-Gvern. Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami iżda qal li Franco De Bono huwa skorrett. Il-deputat Franco De Bono qed jakkuża lill-Gvern li ħalla fuq l-ixkaffa il-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Dr. Beppe Fenekadami, jekk tista' tirrispondini fuq dan il-każ, għal xiex tħallit fuq l-ixkaffa din il-liġi? Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Dr. Franco De Bono qal li kien ilu l-estija fuq xi sena minn jsejra żball, però din tħallit fuq l-ixkaffa u sab ukoll ħafna reżistenza. Franco De Bono kien skorrett, ġifieri? Franco De Bono kien skorrett, qal li sab ir-resistenza u ma ressaqtuhiex quddiem il-Parlament. Franco De Bono kien huwa skorrett, jekk qal dal qed tajt, ma niftakarx li qal dad-diskors. Franco De Bono huwa skorrett. Meta One News ġibet l-attenzjoni ta' Fenekadami dwar dikjarazzjonijiet oħra li jagħmel Franco De Bono, huwa saħaq li ma jinteressax jgħid ħadd ieħor għaliex li jinteressah biss huwa minn dak li jgħid huwa u minn dak li jaf huwa. Bħal f'kollox kienet proposta. Franco De Bono qal l-Gvern kien interessani x'naf jien, x'ngħid jien ma jinteressani frankament xejn. Il-Partit Nazzjonalista naqas milli jdaħħal l-introduzzjoni tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti fil-programm elettorali tiegħu għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu li ġej.